Carmen u l-ħabiba tagħha jerġgħu imorru lura l-fossa jgħidu lil ġiġa x'kien ġara. Bat ommi marreti. Daħlet ġewwa bat ħarġet tiġri f'nofs ta' triq tajjat. Qatlu lill-libri, niftakru ġew ħafna nies. Mbagħad wara xi ftit ma nafx kemm eżatti kien ġie d-dedi. U tiela fuq, jien tlajt warah. U qabadni in time, kont ħanidħol, qabadni minn wara minn qaddi u żammni hekk ma qaddu. U bdejt nagħtihi biex nidħol bil-pond biex iħallini nidħol. U li rajt meta id-dadi żammni għax il-bib xi ħadd fetħu daqsxejn, rajt saqaj hija ħafi fuq zaqqu. Il-biċċa ta' saqaj rajt kien ħafi. That's all li rajt jiena l-aħħar ta' hija, saqaj ħafi kien. U li niżluni isfel. U għadew jgħidu li veru mejjet. U jibdejt nikbi niġbed ċari.